Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma inawgurat it-tielet u l-akbar impjant f'pajjiżna li jibdel ilma mid-drenaġġ għal ilma tajjeb għat-tisqija tal-għelieqi. Permezz ta' dan il-proġett, kważi 600 bidwi fin-naħa t'isfel ta' Malta se jkunu jistgħu jpoġġu fis-suq prodott ta' kwalità tajba u li jiddistingwi ruħu fil-kwalità u fis-sostenibilità tal-ilma użat. L-impjant f'Tabarkat fil-limiti tax-Xajra mistenni jipproduċi madwar 7 biljun litru ta' ilma fis-sena biex jintuża mill-bdiewa tal-madwar. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Richard Bilocca saħaq fuq l-importanza li n-nies joqogħdu attenti x'jitfgħu fid-dranaġġ. Apparti dan il-benefiċċju kbir għall-bdiewa qegħdin ukoll nagħmlu benefiċċju kbir għall-ilma tal-pjan. Ġifieri kull litru ilma li ħajkunu qed jużaw dawn il-bdiewa huwa litru inqas miġbud mill-ilma tal-pjan. Ġifieri bħala korporazzjoni bħalissa għaddejjin b'xogħol kbir qed nimplementaw proġett li ħajaqbeż ferm il-100 miljun euro u dan il-proġett fuq naħa ħajwassal servizz aħjar lill-pubbliku inkluż il-bdiewa f'dan il-qasam fuq naħa l-oħra wkoll ħajkun qed jiżgura s-sostenibilità. Il-Ministru għall-Maniġġjar tal-Ilma Joe Mizzi saħaq kif din hija wegħda oħra mwettqa mill-Gvern li se tkompli tnaqqas il-konsum tal-ilma tal-pjan. Biex inti tagħmel l-ilma tuża l-enerġija. Fil-fatt aħna investiment għamilna barra dan minna investiment ieħor. Aħna għamna madwar 100 miljun fondi mill-Unjoni Ewropea f'investiment fejn jidħol l-ilma, fejn jidħol id-dranaġġ ukoll. U waħda minnhom hija l-Reverse Osmosis li se nagħmlu ġewwa Għawdex li se jkun state of the art għaliex aħna se nużaw issa nibdew nieħdu iktar ilma mill-reverse osmosis milli kif konna qabel li l-parti kbira kienet tkun mill-impjant minn taħt l-art jifieri. Is-Segretarju Parlamentari Clint Camilleri qal li dawn l-impjanti jintlaqgħu tajjeb mill-bdiewa Maltin u Għawċin. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropea Ron Farrugia spjega li l-konservazzjoni tal-ilma hi prijorità għal dan il-Gvern li investa 92 miljun euro għall-ilma bejn l-2014 u l-2020.